Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li hu miġjub lilkom minn Iso, Amrita Footcare and Wellness Center, Lourdes Opticians, The Imperial Slima. 你好，您靠右品。Hello, Miniso。再去靠 Miniso。Iqa fejx fiċpar u ibdara ċar, Lourdes Opticians, San Juan. Tobba tal-għanien kull-jum u jek tordna nuċċali ġdid, il-vista jab xejn. U issa anke nġibulek nuċċali dar, għall-appuntament ċempel 21381226. Teresa Anna, grazzi tal-li ġejt fuq Kellimni. Grazzi lilek tal-istedina. Jina mill-ewwel ħansaqsik domanda li naħseb kulħadd ra tibdila tiegħek. Tajjeb. Għalfejn inti kont hekk iddeċidejta tina rrid nagħmel l-operazzjoni tal-gastric bypass għax irrid nirqaq. Kif wasalt għal dik deċiżjoni? Jiena provajt kemm il-darba nonqos waħdi u provajt immur il-gym u provajt training u provajt id-dieti naħseb kollha. Imma mhux qed ngħid li huma ħżien, anzi jien ma kontx determinata biżejjed biex jirnexxi li fejn irid nasal. U ovvjament għamilt il-homework tiegħi, għamilt il-consultation, rajt x'inhu tajjeb u x'inhu l-ħażin u ddeċidejt li mal-40 nirrid nibdel. Inti kemm kont iżen? Jiena kont qabel kont 115. Imbagħad irnexxi li nonqos sa 105, dejjem nilab jew 10 kilos. Eżatt. Li mhumiex ħafna. Għax inti meta jkollok dak il-peace. Eżatt. Suppost l-ewwel kilos jibdew. Eżatt. Għax kif qed ngħidlek ma kontx determinata daqqa bid-dieta u daqqa lew, daqqa nikol kull ma nara u daqqa nerġa'. U sakemm ma terġa' tibda minn dejjem jagħmel id-dieta jista' jifhimni. Jiena fil-fatt kont qed naħseb naf li hawn ħafna nies li jgħidu uaj ma tistax iżomm id-dieta. Jiena naħseb imma li jekk verament m'intix qiegħda fiż-żarbun ta' dak li jkun ma temminx kemm hu diffiċli. U ma temminx kemm importanti bħal kull ħaġa oħra fil-ħajja, jekk inti m'intix qiegħda fiha, jien dejjem ngħid m'hemmx għalfejn tkun fiha biex tifhem. Ġifieri jiena nħobb nibdilha is-saying li jgħidu tkun fiż-żarbun biex tifhem, għax jiena nemmen li jekk ikollok widnej u qalb tista' tifhimha s-sitwazzjoni tal-bniedem, imma ħafna nies jiddeċidu li ma jifhmuhiex is-sitwazzjoni tal-bniedem, ħafna nies jiddeċidu li jiġġaġġjaw speċi u jgħidu imma dak affarijiet tagħhom. Jiena għamilta għalija, jiena għamilta għaxritien, kont inni ħafna intella u nniżel, kont inni ħafna nipprova u ddeċidejt li din kienet l-aħjar soluzzjoni għalija. Issa jekk hemm nies li ma femux jew jgħidu kif kont tajba, dik opinjoni tagħhom. Imma jiena għalija hekk rid nagħmel u hekk għamilt speċi ta'. Inti, anzi, Teresa, għaraft fik li m'għandekx il-willpower u d-disciplina biżejjed, mhux m'għandekx disciplina f'dak il-każ, eżatt. U għadt isma' jiena m'għandix disciplina biżejjed, mela jiena irrid nara x'ħan nagħmel biex nonqos. Jiena temnunix, jiena qatt ma kelli bżonn nagħmel dieta, però darba meta kont lift it-tarbija tiegħi u kont tellajt 13 kilo, u mbagħad inti titlef it-tarbija allura tmur id-dar 10 kilos overweight bla tarbija. Iktar u iktar. Jiena niftakarni nipprova nonqos dak iż-żmien għax kelli nonqos 10 kilos. U niftakarni, Teresa, ngħid ommi kemm hu diffiċli li tkun fuq mejda u kulħadd jordna id-deżerta u inti ma tistax tgħid. Ġifieri brava. Min ma jkunx fiha, għax jiena ovvjament anke kummenti naqra fuq social media u hekk, ħafna nies f'kull sitwazzjoni, sfortunatament f'kull sitwazzjoni lesti illi jagħtu il-verżjoni tagħhom, il-ġudizzju tagħhom f'kollox, ġifieri mhux f'dibis, ġifieri, però jiena kont lesta illi laħanajt x'għamilt lesta li naqla l-kritika, però ma nagħtix każ, ġifieri. Però inti ma tilħat qabel. Le qabel le. Għalfej.
Għaliex jiena ma rridx li noqgħod nisma' u jgħidu li għax hekk u għax sabiħa kif inti u għax tajba kif inti. Jiena rrid li nagħmilha kont qed ngħidlek tagħmilt il-homework tiegħi kont deċiża u jiena mbagħad persuna li once li nkun deċiża diffiċli ddawwarni, allura ma rridx li noqgħod nisma' affarijiet u hekk, fimt? Jiena naf li inti persuna li naf li tajt inħobb li l-nifsi, pero kont kuntenta. Jiena dejjem ħabbejt li l-nifsi, għadni nħobb li l-nifsi u għamilta għax nħobb li l-nifsi biex nieħu ħsieb anki saħħti. Għaliex health-wise kont borderline ta' ħafna affarijiet, kont borderline ta' zokkor per eżempju, ovvjament saħħti ma kienx kifin illum, kont nimxi u naqta nifsi, jinnaf, kont najja ħafna, juġan ħafna dari, kien hemm ħafna affarijiet li kelli bżonn nonqos mill-wejt, ġifieri u dejjem kont inġebbet u ntawwal u ngħid u ħanikolti mbagħad nibda nhar it-tnejn u jasal it-tnej u fl-ofsinhar nkun gerfixt kollox. Ġifieri dejjem ħabbejt li l-nifsi u qatt ma ħassejtni li jien overweight pereżempju, imma dejjem għax jiena minn ġewwa dejjem ħassejtni rqiqa. Dejjem biss tolejt, dejjem sfint, qatt ma tajt każ. Imma mbagħad ovvjament meta kont inħares lejn il-mera kont inħossni li minix ovvjament fil-wejt li suppost li qiegħda, jew kella meta tmur tixtri l-ħwejjeġ dik xi ħaġa li ma tistax, mhux inbili jgħidulek issib is-sajż tiegħek issib is-sajż tiegħek, imma mhux is-sajż li tixtieq tilbes l-istyle forsi għalkemm xorta għadni pereżempju naħseb li jien sajż kbir ta' ġifieri mmur nażel u ngħid le issa mhux dik għax dik kbira dik, fimt? Għax jien ħajti kollha it-tabib fil-fatt meta mill consultation qalli kemm ilek tipprova tonqos. Għatlu ħanalaq 40, sena l-oħra kont ħanaq 39, għatlu 39 minus 15. Għax daqsek inni niprofa nonqos minn ta' 15. Ġifiri aħna familja li ovvjament il-mami kienet overweight, il-nanna kienet overweight, ġifiri aħna familja li nħobbu. Għax dik il-koll, għax dik. U għat niprofa nwaqqafa tipo, għalix ovvjament. Bit-tfal. Eżat. Mux easy, għalix għandi żewġ tipi ta' karattri, ta' tfal, ġifiri għandi wahda għandaj tuħin kollu attenta u tamel il-gymnastics u taqbes u tola u l-ora forsi naqrin qas iktar iħobb zaqqu fim tal-ura xorta tittiprova tijom il-push anki huma stess jgħidu l-ak mela issa xinqas tinti irridu naqsu aħna ġifieri mhux anki tal-familja stess ma jifhmux ġifieri imma health-wise hija importanti li tieħu ħsiebu. Għax din hija wkoll il-ġenetika hija li hi. Eżatt. U għalek forsi minnet jismaw jajtu għajma, mux tamel, mux din tweġġani li mux jiklu inqas. Easy tajt kollo, xu, bil-klim tajt kollo, xu, imma meta tkun fihom l-affarijiet u minn xiex tkun għaddejt, per eżempju jien, jgħidu lek meta jkollok il-problemi niqaf nikol, ħafna nies jgħidu meta jkollhom il-problemi fuq jiklu, jien le. Jien meta jkolli problemi iktar nikol, iktar ma jkolli problemi u iktar ma jkolli situazzjoni diffiċli fuq ħajti iktar nikol. U sal-lum najdlek li kell tajjeb, jena minix giddiba, mix ħanaħbi, li kell tajjeb. Ġifiri, titkun inti li tittażel kem se tiekol u d-disciplina miegħek innifsek, pero kifet najdlek mhix faċli. Pero inti għatli wkoll u għattili rġajt li inti preparajt ruħek għalija. Mhux biss fiżikament, anke mentalment. Spjegali. Jiena ħafna nies jgħidu li ma timmissjaħx li kell jiena kont deċiża. X'se nagħmel, kont naf illi jekk semmor nikol mal-familja mhux ħankun nista' nikol l-istess portion, imma mbagħad tant kienet xi ħaġa li nixtieq li jisa ġiet naturali, fimt ma ħassejtniex diffiċli, jibgħatu li ħafna nies kemm li jagħmluha u kemm li jixtiequ jagħmluha, l net ma ngħidx għamilha jew tagħmilix. Qatt. Dik hija xi ħaġa li inti tiddeċiedi x'tixtieq inti bħal kull ħaġa. Jien naf jekk tibda jkollu ta' xarek, jekk tbiddel parti. Inti għax inti taf xi tħoss. Però minni saqsini ovvjament najdlu l-esperjenza tiegħi, però again mhux ta' kulħadd l-istess, għax dan bħal kull ħaġa. Jien jaf dan joġobni hekk u inti jaf joġbok mod ieħor, ġifieri skont il-bniedem, skont il-karattru, skont ukoll anki kif jaħsibha, ġifieri jiena ma nimmissja xejn. Jiena ngħid għax ma miltix qabel, fimt? Ovvjament ngħidu importanti l-pari tat-tabib. Ovvja, u jiena kont inċempillu, kont nibatlu, kont kellimtu ħafna qabel intqajna ġifieri kien isaqsini jekk irrid insaqsih xi affarijiet. Inti Malta għamilt. Malta għamilt tajba. Ħallast ħafna iktar? Ħallast ħafna iktar imma rrid nagħmilha Malta. Ħallast ħafna iktar
in comparison ta' minnet jamela. Eżatt, imma jiena is-sitwazzjoni tiegħi ma tippermettix li nsifer il-bot mid-dar għal-ġimgħa, ġifieri m'għandi xejn kontra barra jew Malta. Is-sitwazzjoni tiegħi kienet li jiena ma stajtx inħalli l-familja warajja għal-ġimgħa, iddeċidejt li nagħmilha Malta biex ir-raġel ikun jista' jlaħaq kemm miegħi u kemm mal-familja. U f'jumej kont id-dar, ġifieri u la traveling u xejn, ġifieri aħna ddeċidejna bħala familja li aħjar illi nagħmilha Malta. Issa imma Teresa, issa, kemm inqast ġifieri issa? Jiena nqast kważi 35 kilos. U il-ħaqt il-dak tiegħi bħala tul u kollox qiegħda kif suppost. Għax imbagħad ovvjament jekk tonqos ħafna mbagħad titoqgħod attent li tmur over. Imma inti illum il-ġurnata minn 0 to 10 kemm iħossok aħjar? ħafna, jek ngħidlek, jien minix kif naqbad ngħid mimlija bija nnifsi. M'intix qed tiftaħar. Le. Jiena nħossni tajba. Jiġifieri kelli biża' kienu jibda jgħidu li għax issa ħajqalek xarek, għax issa ħadd ikrieħ, għax issa mhux ħajkollok saħħa, daw kollha affarijiet li smajt u qaluli. Imma jien mill-wan satten inħossni b'saħħti, inħossni happy għax ngħid at least m'għandix dak il-pis li kull filgħodu rid ngħid ħanibda d-dieta, dik xi ħaġa li again minn m'għaddix minnha, jekk inti jien qatt ma kont nistaħba, dejjem kont ġifieri inħobb noħroġ u xorta nilbes pulit u qatt ma kont nikbi għax ħoxna qatt, ġifieri, però qatt ma kont fejn nixtieq inkun u jiena nħoss illi anki opportunitajiet tlift għax għalkemm f'wiċċek ħadd ma jgħidlek mhux ħanażlek għax inti ħoxna. Jiena nemmen illi meta tkun f'ximkien iwa jkun hemm dak il-pakket mhux komplut, jiena kien nemmen. Ġifieri ħafna mhux lesti jgħidu għadi, imma jiena lesta li ngħidha għaliex f'ħajti bullying qatt ma affaċċajt, imma li forsi tlift opportunitajiet, inħoss li tlift opportunitajiet minħabba l-wejt. Ħadd ma jgħidlek f'wiċċek, imma l-verità hija dik. Fil-fatt jiena u inti tkellimna u inti ħares lejja u għatli jisma' Mel, għatli l-ħajja lik hija ħafna iktar faċli milli mhux ħadd ma ħajammet ħafna jienu bejni u bejnek se nammettu bej il-ħbieb, imma ħadd ma ħajġi jgħidlek mhux ħanażlek għax ħanażel lila għax aħjar qed tifhem, imma inti tkun taf illi mhux qed ngħid li l-ħoxni nkoroħ f'ġieħ il-bambin. Maħniex qegħdin ngħidu li għandek titlef il-pis minħabba eżatt, imma jiena nħoss illi fis-sitwazzjonijiet tiegħi jiena pereżempju kelli background ta' drama, kelli background ta' animation, u ovvja, jekk jiena ħammur biex nieħu parti ta' Cinderella, mhux ħajtuji li qed tifhem, għax ovvjament ma tixraqlek, ġifieri mhux ħanqogħdu nduru mal-kantunieri, qed tifhem? Ġifieri dik hija r-realtà. Ħafna ma jammettux imma dik hija r-realtà. Jiena narak ukoll narak tidher ħafna konfidenti, però ħanajda bl-Ingliż. You're comfortable in your skin. Et meta nara r-reels tiegħek, nara ċertu imħabba kbira lejk innifsek fejn inti qed iħossok vera għandek di l-inner confidence li probabbli ma kienitx hemm qabel. Jien pereżempju anke nara videos, l-woman empowerment irid ikun hemm, imma ovvjament dejjem kont ngħid tilbes li jixraqlek, mhux li jiġik, pereżempju, jiena jekk qabel kont nipprova nilbes malja pereżempju kienet sa tiġini, imma ma kienx sa tixraqli. Ħafna nies ma jagħmlux dik id-distinzjoni, u mbagħad ikun hemm min jgħaddi żmien b'nies iktar fil-pis, qed tifhem? Jiena dik ma nistax għaliha, imma ovvjament ħafna mid-drabi tiġi minnek innifsek. Jiena kemm qabel u kemm issa noqgħod attenta x'nilbes għax hemm affarijiet li llum xorta ma jixirqulix. Qed tifhem? Billi nqast fil-wejt ma jfissirx li jixraq li kollox. Dejjem ngħid ilbes li jixraqlek mhux ilbes li jiġik, qed tifhem? Ġifieri dik tagħmel differenza wkoll. Kien hemm min anke fuq social media kitiblek issa għax naqset il-ħoxnin madhom mhux sbieħ. Eżatt, u jien fil-verità qatt ma tek. Il-fatt huwa għaliex ħafna għandhom il-perspettiva li meta tagħmel l-operation ma tikolx. Kuħat jgħidlek, inti ma tikol xej bil-fors tonqos u hekk, u jiena from time to time intella videos niekol.
Fej ovvjament qabel ma konċ intellaħom għax ma kienx hemm il-bżonn li nuri li niekol għax kont kun taf li niekol. Allura issa għal daw in-nies li forsi jaħsbu li jiena ma nikolx from time to time intella daw il-videos niekol. U kien hemm dil-waħda ġifieri fake profile għax ovvjament min irid jgħidlek xi ħaġa mhux ħażina mhux ħajdlek face to face. U kitbet qabel ma kienx turina x'nieklu, issa qed turina x'nieklu, ġifieri n-nies min kullum kien jippruvaw jidħlu biex joqorsu, imma jiena għandi ħoxra u ma nagħtix każ, ġifieri. Imma jiena nipprova nagħmel għal-ġid biex tipo anka pereżempju ċikkulata Nikola, imma nikol it-tuffieħ u nikol il-minestra u nikol il-tiġiġ u nikol il-ġelati, ġifieri bħal kulħadd nikol kollox, ġifieri inti jekk illum il-ġelat ma jfissirx li ħajtek kollha tikol il-ġelati, imma n-nies dik ma jagħmlux paragun, jgħidulek rajta ħinkollu tikol il-ġelati. Qed tifhem? Inti jekk illum kellek ġurnata ħażina u nfexxejt fil-junk food ma jfissirx li dejjem tikol junk food, imma n-nies diffiċli biex tfehmhom bħal kollox biex. Fil-fatt imma għax naħseb xi kultant ma nammettux li l-apparenza għandha ċertu toqol f'ħajjitna li inti għatli wkoll għatli issa jiena nixtieq nagħmel tamitak. Eżatt. Ġifieri fil-ħajja ta' Teresa l-apparenza hija importanti. Le, jiena ngħid, jiena nħobb il-ħajja, nħobb il-ħwejjeġ, nħobb il-makeup, nħobb u jien ma nħobb nidher tajjeb, ġifieri nixtieq li nidher tajjeb, ġifieri ma naħsibx li qed nagħmel xi ħaġa ħażina, forsi ħadd mhux kulħadd lest li jammetti, imma dan kulħadd jixtieq li jidher l-aħjar li jista', ġifieri mhux biqżies jew b'esaġerazzjonijiet bil-limitu tiegħi li nixtieq jiena ma naħsibx li illum jiena naħseb li parti mill-problemi li ħafna nies ma jammettux il-verità. Jiena persuna li dak li nħossu ngħidu u tkun taf fejn inti miegħi jekk ngħidlek dan mak, ġifieri ma qgħodx indurlek miegħu. Imma sfortunatament fil-ħajja tal-lum kulħadd idur minn hemm u dur minn hawn il-verità qisha xi dnub. Teresa, inti ksibt popolarità kważi overnight. Filli naf li għandek background fl-animation, imma f'daqqa waħda hekk kulħadd qisu beda isir jaf Teresa. Kif bdejt? Jiena naħseb kulħadd jaf ormai tlift il-mami tiegħi f'Ġenwari ta' 2020. Għajdli naqra fuq. U f'March qisu bdiet il-COVID. Għajdli naqra fuq Le, għalek għax isa. U allura jiena kont għaddejja minn żmien ħażin ħafna, ovvja, li xina l-mammi tiegħi kienet il-ħabiba, oħti, ommi. Kienet toqgħod viċin tiegħek? Konna qogħdu bib ma' bib, u jekk kont ħanixxi libsa nċempilla, u jekk ħansajja l-imqarru nċemplilha, u jekk sejn il-belt nċemplilha, kienet konna close ħafna. U ovvjament meta ħallietna ħadd tisbita. U l-mamma ma kontux qegħdin tistennewa to a certain extent. Flej l-aħħar konna qed nistennewa, ma mietet f'qasir żmien, mietet fi 3 xhur speċi. Sirna nafu f'Oktober u f'Ġenwari mietet. U tkun ippreparat kemm tkun ippreparat u tkun taf li kemm tkun taf li ġej għall-mewt ħadd mu lest li jitlef l-ommu qatt. Ħadd mu lest li jitlef il-ħadd fil-verità, imma iktar u iktar l-ommok. U jiena bej il-mewt tal-mami, bej ħafna situazzjoni f'dawk 3 xhur kont għadni irrid insib li l-nifsi, ovvjament. U konna ħafna ħin id-dar għax bdiet il-COVID, u smajt jiena dejjem persona pozittiva, ġifieri kemm illum u kemm 10 snin ilu, ġifieri jiena dejjem hekk. Dak huwa l-karattru tiegħi, ġifieri dak ma jinbidilx. Issa tkunx overweight jew tkunx underweight, il-karattru tiegħi dak kien u dak jieqpa' x'ħafna qalu li ma tinbidilx. Il-karattru tiegħi għax tlift il-pis. Eżatt. U jiena ma ssirx kiesħa overnight. Mhux ovvja. U just because għax inti rqiqa. Eżatt. M'intix kiesħa laqqas. In-nies jaħsbu ħadd inbidel. Il-karattru tiegħi hemm kien hemm għadu trobbija hemm baqgħet il-valuri hemm baqgħu ġifieri. Imma n-nies forsi ma nafx xi jkollhom f'moħħhom ġifieri. U jiena kelli għażlat minn din tal-mami speċi ta' għax hawn min forsi jikbirlu naqra rasu. Mhux hekk imma ħadd m'għandu għalfejn, jiena ngħid mis-sema l-isfel kulħadd l-istess, ġifieri m'għandekx għalfejn. U jiena kelli għażla tista' jew nitkaxkar mal-kurrent u
noħodha kontra d-dinja, nitlef kollox u da. Et jew minn din tal-Covid edha d-dar, hemm it-tfal, hemm in-nanna, et noħroġ xi ħaġa pożittiva, et nibda nitfadaw il-videos xi ħaġa li vera nħobb, il-mużika u l-bużullotti. U noħroġ xi ħaġa minna, però ma ddilix minn moħħi ġifieri li kulħadd ħajkun jaf Mini Teresa, tifhem. Bdejt nitfa' kuljum dan naqra ta' video hekk sempliċi ħafna x'jiena ngħix ħajja sempliċi imma tiskanta kemm kont nirċievi rispons u għadni li nibdel il-burda ta' tan-nies li intihom enerġija biex iqumu meta jien kont għaddejja mill-lar żmien ta' ħajti. Fil-fatt inti għatli l-mewta tal-mama tiegħek. Isek barra li tlift il-xi ħadd, jiena impressjonajtni ħafna meta li kont tkun fl-ITU magħha u tisma' lin-nurses. Jiena kif qed ngħidlek għax il-mamma tiegħi kienet marida 4 snin qabel, so l-4 snin li gawdejta għamilt minn kollox biex ma nitlef xejn. Ma kontx naf li se terġa' timra għax ovvjament ħadd ma jkun jaf, imma kont ġaħat lesin fit-2016 u fit-2019 ġifieri rġajt komplejt jiena nħoss li tallimt x'in il-ħajja missejt il-qieħ ovvjament bħal ħafna nies li għaddu mill-mart, imma jiena ddeċidejt li jien nimbidel u naraf x'inhuma l-valuri tal-ħajja. Jiena ma noqgħodx ninħela fuq ix-xejn, jiena l-prijorità hija s-saħħa, l-prijorità hija familja, l-affarijiet materjali jmorru jiġu. Jiena ngħid meta tmiss mal-mewt, jiena kont inkun ħdea naf kif ġiet u kif kienet qabel u kont ngħid kemm aħna xejn, kemm aħna hekk ġast. U kienet in-nurses fej kienet il-mami kienu jibda jgħidu 125, 110, u jien kont ngħid il-mewt tħossa, ma naf forsi ma tistax tifhem imma tant hija xi ħaġa li tibdlek li llum ma imbdilt ħafna ġifieri il-nieħu l-ħajja li qomt filgħodu ngħidlu grazzi mulej minix qaddisa ġifieri jew xi reliġjuża imma ngħidlu grazzi mulej għax mhux biss saħħa tiegħi qomt, ma mill xejn speċjali biex qomt. Ħafna nies ma qamux, qed tifhem? Jiena pereżempju jekk inkiser vażum ma inkiser, ġib xkupa armi. Waqfet il-karozza ċempel tat-towing, ħadna panċer, jiena li dawn l-affarijiet ma jagħmlux bija. Ma dek tuħu xejn kbir. Li titlef l-ommok, ma nafx tista' titlef eżes, qed tifhem ġifieri. Ma dawn l-affarijiet ma jagħmlux bija. Għal-kull kura tas-saqajn irrikorru għand Amrita fejn issibu nies u tamir professjonali għal-bżonn tiegħek. Amrita għal-servizz aħjar. At the very heart of Sliema, a luxurious and affordable care home like no other, The Imperial. Unique, special, just like you. The Imperial. Live life with us. U fil-fatt nafu min isegwi lil Teresa jafu kol li n-nanna id-deċidejt li ġiba tgħix miegħek. Però xi ħaġa sabiħa jiena saqsejtek. Għatlek għalfejn id-deċidejt li tiġi tgħix miegħek in-nanna? Jiena n-nanna tiegħi ilha speċjali mhux issa, ilha speċjali minn dejjem, ir-relazzjoni tagħna kienet dejjem inħobba daqs kemm inħobb l-ommi. Irrid ngħid, jiġifieri għext ħafna magħha, min-nanna għandha karattru u tatni trobbija parti mal-mami tiegħi, jiġifieri. U l-mami tiegħi kienet tgħix, in-nanna tiegħi kienet tgħix mal-mami u l-unika nkwiet speċi li kellha qabel ma tmut il-mami kienet qalt li nanna Joyce jaħasra qalt li għattila nanna Joyce ma xien ħsieba għattila inti għallimtni tajjeb u kif ħsieba qalt li ma kif se tlaħħaq bit-tfal għattila mhux problema għattila sa nirranġaw għattila inti ħsib saħtek għattila prova ovvja mhux għatajdilha għattila prova saħtek lura għattila mbagħad naraw. Imma jiena tajta l-kelma tiegħi li se nibqa' nieħu ħsieba kif kienet tieħu ħsieba hi.
U l-mami tiegħi mietet b'qalba mistriħa li tipo ħajkun hemm min ħsieb. U naf li tagħmel ħafna sagrifiċċji għal-nanna inti. Bħala familja ovvja, waħdi ma nistax. Għax niprofa nsib bilanċ bej ix-xogħol, bej it-tfal, bej l-affarijiet li nħobb nagħmel, commitments fit-tul ma nħux, ovvjament għax ma nistax nkun ħafna l-bot mid-dar. Però bħala familja niprofa nsibu bilanċ biex kemm jista' jkun nieħdu ħsieb in-nanna sakemm il-bambini tina ċans. Tgħidli laqas tmur baħar. Le, immorru kollox bil-limitu, fimt, ġifiri ma nħallux ħafna weħda, jinnaf, nagħmlu affarijiet li biex nibqgħu dejjem jisna fl-imkien taf kifek, ma mhux bħal meta tajt bat ġimgħa u tlaqt, le ma tistax, il-ħajja tiegħek tinbidel skont iċ-ċirkostanzi. U dan mhux sagrifiċċju li qed tagħmel int biss, il-familja tiegħek kollha bit-tfal b'kollox. Bimħabba kbira però, aħna kollha bimħabba kbira li fejn l-imħabba ma jeżisti xejn. Xi holiday ħdej imħabba għax min ħajħobbok bħalhom, fimt? L-affarijiet li tawna huma intu għomlhom lura, jiena hekk nemmen. Jiena l-imħabba li tatni qed I'm blessed li nista' ngawdiha. Tifhem? Jiena hekk noħodha. Anke COVID, ħafna nies kienu disprati qegħdin id-dar, aħna konna qegħdin bħala familja hemm ingawdu l-xulxin għax da żmien ma jerġa' jiġi qatt ovvja. Ġifieri. Għandek valuri, Teresa, vera valuri li juru lil-mama li ċerta li tisimak bħalissa u nanna li naħseb qed tismana. Żewġ nisa Gbar. Ħajti, illi ovvjament kien hemm żmien illi jien kont sammur mal-kurrent jew forsi ma kontx daqshekk strong, imma bis-saħħa tagħhom ovvjament jien dak li jien illum. Ġifieri. U inti qed tagħti dawn il-valuri l-tfal. Nipprova kemm jista' jkun. Inti hekk tgħid li tgħidli jien għamel forsi mhux qed intihom l-affarijiet materjali kollha li jridu, però li qegħdin jgħinu lin-nanna. Ekku. Dawk valuri li tul ħajtek kollha issibhom. Ma tikbirlekx rasek, ma titkabbarx, ma tinsix minn rabbik, l-imħabba vera, għaliex sfortunatament l-imħabba vera ma tantx għadha teżisti. Kultant intaqa' ma' nies u tibda tgħid imma jien qed niġi aċċettata minn dil persuna qed temmen li jiena persuna tajba speċi għax tant hawn ħażen illum sfortunatament li tant ġili ma tħossokx aċċettat mill-bniedem għax il-bniedem li ħor jiddeċidi li jkun tipo fake li jisek tibda tħossok inti li m'intix it-tajba, ma jiena dejjem ngħid li tiddejaq xturi inti minn inti u mbagħad ħadd ieħor jagħmel qed tifhem anke l-itfal tiegħi nallimhom hekk kunu intom u ħadd ieħor il-problema tkun tiegħu. Inti taf li inti qed tagħmel affarijiet tajbin u mbagħad ħadd ieħor jagħmelu. Ma tistax tinbidel biex toġob il-ħadd ieħor. Ġifieri jekk dak il-bniedem jiddeċidi li ma jaċċettakx, il-problema hija tiegħu mhux tiegħek. Jalla hija daqshekk faċli, Jibsa mens, jibsa ħafna. Għax faċli imma jiena forsi ma tallimx qabel, forsi kelli niffaċċjaha waħdi u għadni tal-lum. Imma l-itfal tiegħi ma rridhomx li jkunu b'self-esteem li jiddependu minn ħadd ieħor, irridhom li jkunu jemmnu fihom infushom għax meta ma temminx fik innifsek hija iktar diffiċli. Temmen fik innifsek u mbagħad speċi tipprova timxi mal-ħajja, x'illum il-ħajja hija diffiċli. Illum il-ġurnata, Teresa, influencer. Mhux hekk. Jiena ddejjaqni ħafna dik il-kelma. Jiena persuna personalment vera ma nistax għalija dik il-kelma. Ma niddejjaqx nider, ejja nagħmlu hekk. I mean, niddeċiedi li nider tipo, mhux biex nider imma ġast għax ikun hemm Eżatt, jiena ngħix ħajja kif qed ngħidlek xejn speċjali għax jiena min isegwini jaf u dejjem hekk ngħid xejn speċjali, ħafna storbju, ħafna daħ, ħafna biki, meta tiġi ftħilha, ħafna biki. Imma ħajja normali, ġifieri m'hemmx xinxi li żejda, m'hemmx affarijiet ta' barra minn hawn, m'hemmx affarijiet li ħadd ma jista' jagħmel. Jien naf insajjar affarijiet normali. Imma niddeċiedi li jekk forsi hemm bniedem jgħix waħdu u jiddependi minn social media jiena nagħmlu kumpanija. Inti għatli li toqgħod attenta
ħafna. Naħseb din hija xi ħaġa li vera laqtitni meta tkellimna li laqtitni ħafna li inti isek vera għat li qbad xalt il-mobile u tkellimt, pero għat mamilta blaħsib. Jiena noqgħod attenta biex niprova għax diffiċli ħafna. Ma nweġġa ħadd. Imma diffiċli għaliex ovvjament, imma jien pereżempju ngħid il-sħabi l-influencers, il-sħabi ħbieb tiegħi normali. Pereżempju tiddejqux issemmu l-omkom minħabba fija għax jien m'għandix ommi, anzi jiena inħobb l-ommijiet ta' sħabi. Jiġifieri kultant nemmen illi aħna nkunu too sensitive ngħid tara pereżempju quddiem Teresa ma jitkellimx fuq hekk għax ħanweġġaħha mhux hekk. Jiena I don't overdo it speċi, jiena għandi ġiex tfal imma mhux nitkellem fuq it-tfal biss. Jiena għandi kelba imma mhux nitkellem fuq il-kelba biss. Jiena nitkellem fuq kollox, kulħadd jaf li min huma l-membri tal-familja, insemmihom kollha meta jkun hemm bżonn, imma mhux jisni nagħmel ġeb fuq xi ħaġa waħda jekk irid nitkellem mod sempliċi, ġifieri nipprova, imma mbagħad in-nies tant jafuni kif jien li ħadd ma jieħu għalih jekk insemmi xi ħaġa bħalma jien ma nieħux għalija jekk xi ħadd isemmi l-ħadd ieħor miegħi tifhem. Għax mbagħad nemmen li ma tistax toqgħod bil-pinna u bil-klamara għaliex ovvjament x'imkien se toqros il xi ħadd, ġifieri, imma nieħu responsabilità li nipprova I don't overdo it f'ċerti affarijiet. X'inhi ma l-opinjoni tiegħek fuq il-social media in ġenerali għax inti ovvjament you're very present ħafna. Jiena bħal kollox melu, f'kollox hemm it-tajjeb u l-ħażin, f'kollox hemm il-verità u f'kollox hemm min jaħbi. Jiena dejjem ngħid, tgħidux raġel ma jafx isuq jew mara ma tafx issuq għax ħafna nies jgħidu in-nisa ma jafux isuqu. Le. Forsi Teresa ma tafx issuq imma Mel taf issuq, il-karattru tal-bniedem. Jiena ma ngħidx jien naf in-nisa kollha supervi, in-nisa kollha rashom jibsa, hawn nisa rashom jibsa u hawn irġiel rashom jibsa. Jiena dejjem nimxi by character. U jekk timxi hekk ma tistax toqgħod. Jiġifieri da bħal kollox jien naf bħal kollox, hemm it-tajjeb u hemm il-ħażin, hemm min jiddeċidi jkun reali u hemm min jiddeċidi jkun fake, hemm min bħal kollox. Meta ngħidu persuna fuq social media tiddeċidi tkun fake, naħseb l-iktar li qegħdin nippruvaw ngħidu apparti l-filters, imma erħi. Iktar li rridu noqogħdu attenti forsi u di vera nixtieq ngħidha u naf li inti taqbel 100% u l-istories tiegħek jidru li għalfejn tagħmilhom l-affarijiet. Irridu noqogħdu attenti għax hawn min tant jitfa' u hawn influencers famużi ħafna li tant jitfa'w stejjer li l-ħajja tagħhom ipinġuha perfetta. Li jiena nibża li dik il-mara tad-dar li tkun hemmhekk qed tara dawn l-istories ma tkunx tista' tirrelata magħhom allura forsi taqa' iktar ħażin. Qed tifhem? Jiena nammetti, jiena ġieli nara stories ta' ċertu nies tajjeb. Eżatt, li tibda tgħid imma jien x'għamilt ħażin jew jien kif jien mhux bħalhom jew huma kif qegħdin jagħmlu. Inħossni dejjem minix qed ngħix to my fullest. Eżatt. Għax dik marret hemm, dik għamlet hekk, dik għamlet hekk. U kif għattin u l-ħajja tagħhom ma tkunx perfetta għax huma stess jkunu jafu li imma jkunu jiddeċiedu li juru is-sabiħ biss. Kulħadd għandu dritt li juri is-sabiħ biss, però jiena ngħid il-min isegwi at least biex ovvjament ma jifhem li l-ħajja ta' ħadd mi perfetta. Jiena dejjem hekk ngħid, il-ħajja ta' ħadd mi perfetta tajt x'tajt ħadd. U kulħadd qiegħed fl-istess baħar jekk mhux illum jew għada sfortunatament kulħadd jinqalalu. Ġifieri ejja ma noqogħdux ngħidu għax di kollox tajjeb għandha jew ma tinfluenza xruħek tażel il-min issegwi hekk ngħid dejjem. Jiena min ma joġobniex ma nsegwihx u min joġobni nsegwih, ġifieri. Għalhekk ma toġobniex il-kelma influencer. Għax vera qegħdin vera jinfluenzaw daw in-nies qed imma mhux dejjem fit-tajjeb. Ekku. It-tfal, inti t-tifla tiegħek hija mini ju. Però tagħmilha distinzjoni bejn isma' mhux high-tech social media.
Larissa għada speċi ta' innoċenti ġast kem jafu li qed inkellmu ħafna nies għax ovvjament anke meta noħorġu jintaqgħu ħafna nies magħna, imma l-istess kif qed ngħidlek aħna nifirħu bix-xejn speċi ta' u nafu li speċi fejn għandna nkunu ġifieri aħna familja normali ħafna, allura. Kif qed nitkellmu fuq tfal, inti domt 7 snin biex tinqabad bl-ewwel tarbija. Kif? Jiena laqathom kollox għax jiena żewġ żgħira, jiena żewġ 20. Wow! U kulħadd jgħid li x'żik se tiżżewweġ tagħmel u x'aġġ għandek, ġifieri dajlu Għalfejn xtaqt tiżżewweġ daqshekk kmieni. L-ewwel nett jiena bdejt noħroġ ma' Filip mindu kelli 15, ġifieri. U kellna l-post, kellna kollox lest, allura why not speċi ta'. Kont bilaq. Allura jissu kulħadd l-ewwel bdejna nlaqtu minna ħalfi ħadd iżżewweġ u hekk. Imbagħad ovvjament laqatni minnaħa ta' meta ħajkollok baby u meta hekk u meta hekk, ġifieri għaliex ovvjament għaddew 7 snin. Jiena dejjem kont ngħidhom dawn mhux affarijiet tiegħi, affarijiet tal-bambin għax ovvjament jiena kont tajt qalbi li ħajkolli baby, ġifieri. Però again ma kontx pereżempju ngħid Alla ħares, jiena dejjem tallimt li nkun flima nkun situazzjoni dejjem nipprova nitla fil-wiċċ, qed tifhem? Mhux nilaba tal-miskina u noqgħod hemm taħt. Jiena aħna hekk trabbejna. Allura dejjem kont ngħid hekk ma jkollix tfal speċi ta' insib xi ħaġa oħra. Jekk ikolli tfal speċi ta' ovvjament irrabbihom, imma ġifieri ma kontx nagħmel distinzjoni, qisni ma kontx inħossa ta' peace, taf kif dejjem ngħix day by day, allura mbagħad ovvjament wara 7 snin ġi Loran. B'ħafna problemi għaliex kont diabetic mother. Kont ħanajdlek taħseb li il-peace sejjed kien parti mill-problema li ma stajx tinqabad? Jaf iva u jaf le, fimni, għax imbagħad it-tieni baby speċi ta' Larissa kont l-istess weight u ma kellix problemi, ġifieri ma tistax tajt, però jiena kont diabetic mother għamilt xarej l-isptar b'Loran. Loran kien l-ITU meta twilet għax twilet premature, ġifieri kien hemm. Tuqol għax meta mbagħad wara 7 snin ikollok il-baby, taraħ l-ITU, ma tistax taraħ bħal ommijiet oħra, tisma' l-baby sick tiegħek għadek ma rajtux, għaddejt minn ċesarja, full għaliex ovvjament ma setgħu kienet b'emerġenza u kellhom iraqduni kolni. Għaddejtu għax ovvjament tgħaddi, imma dejjem nerġa' nipprova nitla' fil-wiċċ. Kellek miscarriage? U mbagħad kelli Larissa, kienet tqala li qatt attenta ħafna u bilaqal biex tipo ma nagħmilx xahar oħra l-isptar ħabba li kelli Loran u mbagħad u Larissa kienet ma twilġitx premature hekk, jiġifieri qatt ħafna brava. Imbagħad unexpectedly kont ħankolli baby ieħor, it-tielet baby. Ma mill-bidu qisni ħassejt illi tqala ma kienitx bħall-oħrajn, hekk kont ma niflaħx ħafna, għajjiena ħafna. U ta' 13 to 14 weeks, bdejt inħossu ġieħ kellimu l-isptar u ma sabux il-heartbeat. Ġifieri, u dik oħra, ġifieri. Kull miscarriage bes ġifieri kull min jitlef baby hija jibsa, hija parti minnek, kważi qas il-missier ma jifhem daqslhom. Jifmu, ovvja, imma mhux daqslhom, għax ovvjament hija diffiċli tispjega bil-kliem xi tħoss, għax kultant qas inti stess ma tkun taf x'inti tħoss. Imma again, tqum u tiġġieled u tgħix. Jiena dejjem hekk ngħid. Il-loss ma tkunx telfa tal-baby, tkun it-telfa tal-pjanijiet. U tipprova tifhem. Meta tipprova tifhem ma jirnexxilekx tipprova tifhem. Għax inti ġo moħħok tkun ġiġa għamilt pjan ħajkollok hekk u ħajkollok hekk. Ġifieri ovvjament inti mbagħad tiġbed il-ħabel u tajt u għaddejt minn perjodu fejn waħalt fik innifsek li tlift il-baby? Le, ma naħsibx li issa xwaħalt fija nnifsi, jisni ma stajtx nifhem għaliex speċi ta' il-vojt li tħoss ġewwa ma tispjegax. Tikbi għal xej, per eżempju, nervi għal xej, jisa frustrazzjoni,
jisa tħoss id-dinja ħatmet jifmek, mentri ikun hemm nies li għaddew minna l-ura jistaw jifmu. Imminti dak iż-żmien, sakemm issib lilek innifsek, għax anki meta jmutlek xi ħadd jibdew jgħidulek kuraġġ, kont ngħid l-kelma, għalfej jgħiduha. Għalfej, ma kontx insib il-meaning ta' kuraġġ x'inhi, għax il-kuraġġ waħdek tissibu meta tiġi ġurnata tajba li tħossok li għandek tqum fuq saqajk. Jiena dejjem ngħid il xi ħadd ħull ħin tiegħek meta jitlef il xi ħadd. Ma jimpurtax ikbi ħadd istrieħ. Ħull ħin tiegħek u meta jiġi l-mument inti miegħek innifsek terġa' tqum inti fuq tiegħek, tifhem? Inti lilek innifsek titfejja, ħadd ma jista' jagħmilhom għalik dawn l-affarijiet, ġifieri inti tant inti konxa persuna naħseb ftit mill-ħafna nies li tgħix fil-preżent. Għax bħala soċjetà aħna sirna soċjetà fejn ngħixu jew fil-passat ma ninsew xi ħaġa li ġratilna. Jew dejjem fil-futur. Inti tant int persuna li tgħix fil-preżent li anke tatu għandek. Mhux waħda. Imma għandek waħda fej ktibt nothing lasts forever, nothing stays the same. Nothing lasts forever, nothing stays the same. Jekk inti l-lum edha tajjeb, minn xa tibqa tajjeb għal dejjem. Jekk inti edha ħażin, minn xa tibqa ħażin għal dejjem. Kull situazzjoni, kull ħaġa li tgħaddi minna f'ħajtek qatt ma tibqa dejjem l-istess, ġifieri. U għal-ħares, għax jek tkun fil-ħazin, tibqa dejjem fil-ħazin, jek tkun fil-tajjeb, kifu tajjeb. Ma' min jeħel. Ma le, jiena dejjem. Speċjalment fil-ħazin. Jiena dejjem ngħid tipprova tgħix. Għandek xi pjanijiet bħala Instagrammer, bħala Reel, bħala TikToker. Pjanijiet ma' Teresa qatt ma tista' tagħmel, ġifieri. Jiena fil-lista, fil-ħaġa, jiena dak li jaħseb moħħi dak il-ħin, ġifieri ma hemmx pjanijiet. Fil-ħajja qatt ma tista' tippjana x'illumaw u għadha maħniex ġifieri ma nħobbx nippjana. Xejn, għas il-ġurnata kważi ma nippjana għax jaf buġieħ ta' rasi u bħas ħażin jinbidillek kollox, allura ma nippjanax. Grazzi Teresa. Grazzi inti. Jiena ċerta li min kienet jismana sar jafek xi ftit naqra iktar, jiena sirt nafek ħafna iktar u din il-grinta li għandek għal-ħajja. Jiena nixtieq nżid li nixtieq li n-nies japprezzaw il-ħajja. Dak kien minn day one, għax ħafna nies ma japprezzawx kemm sabiħa l-ħajja. Kont qed tgħidli tara stories għax xari ma ġiex tajjeb. Għax għandi ponta, għax il-makeup mhux jgħid tajjeb. L-affarijiet il-veri, meta tinbidillek ħajtek tkun taf xiġifieri, meta titlef l-affarijiet il-prezzjużi, l-affarijiet tad-dinja ma jagħmlux mod. Ħafna nies jgergu f'xidu illum ħammur għax-xogħol. Għandek is-saħħa, għandek il-grinta, għandek sejra x-xogħol hija xi ħaġa li biddilt u m'għandek bżonn il-ħadd biex jgħinek tbiddel, m'għandek bżonn ħadd biex jgħinek tilbes, li tista' tagħmel waħdek is-saħħa hija l-iktar ħaġa importanti fost kollox, ġifieri napprezzaw is-saħħa u napprezzaw il-ħajja li xejn ma jiġi waħdu. Ġifieri meta jgħidlek saw. Brava. U grazzi li ġejt. Thank you. U jiena nixtieq nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi lill-Lipsi għal-ħwejjeġ il-Jennifer, the makeup artist, il-Garrick, hairstylist, għal-xari bil-prodotti kotri lill-Intercomp għall-iPad u l-Oksana Sasset. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li miġjub lilkom minn Iso, Amrita Foot Care and Wellness Center, Lourdes Opticians, The Imperial Slima.